Esibizzjoni ta' mużika u arti minn tfal u żgħażagħ b'diżabilità imlew b'sodisfazzjoni l-udjenzi li attendiet għat-tnedija tal-proġett biex Għawdex ikollu ċentru għall-mużika u l-arti għal tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Infassal apposta għal bżonnijiet ta' tfal u żgħażagħ Ħawċin, iċ-ċentru Vajrinġa se juża parti mill-binja storika li sa ftit tax-xhur ilu kienet tilqa' l-iskola primarja tar-Rabat qabel ma din ġiet rilokata f'binja ġdida mibnija apposta. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li diġà tresqet applikazzjoni lill-Awtorità tal-Ippjanar biex parti minn din il-binja tibda sservi għal din il-kawża ġusta. Stqarr li ħares il quddiem biex jara l-ħolma ta' bosta ġenituri issir realtà u aktar servizzi jiġu offruti f'Għawdex lil min l-aktar li jeħtieġ. Is-servizz se jitmexxa minn The Malta Trust Foundation f'kollaborazzjoni mal-Ministeru għal Għawdex. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, stqarret li l-Fondazzjoni dejjem riedet li s-servizzi li tagħti f'Malta tarhom iseħħu wkoll f'Għawdex. Dak li Malta Trust Foundation issa ilha tagħmel għal dal-aħħar 3 snin ġewwa Malta se jitla kollu kemm hu ġewwa Għawdex. U allura l-Vajrinġa ċentru għat-tfal u żgħażagħ b'diżabilità l-arti u l-kult u l-mużika bla dubju ta' xejn se jkun servizz ieħor importanti li tela ġewwa Għawdex u li se jkun fil-qalba tal-komunità. Mary Louise Colejro Preka komplet tajt li għal The Malta Trust Foundation kull tifel u tifla, żagħżugħ u żagħżugħa għandhom jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom bl-arti u l-mużika. Esprimit il-fema li jiddependi ħafna mill-appoġġ prattiku li jingħata lit-tfal u żgħażagħ biex dawn ikunu jistgħu jimirħu f'kull aspett ta' ħajjithom.